شي جميل تفتو هنا رينغراتسياك باولو باولو ديريتور تاعنا اللي دايما يخرج بداو لي ديات فيرامنت زبيخ و اوفيامنت نشتي ناوغورا يوم المرا ليلكم كلها ليلكم الناس كلها اللي تسقونا باليسا يوم المرا عنده يكون كل يوم بال مايك عنده يكون يوم الراجل وكل عنده يكون كل يوم المهبان ده تكون كل يوم صوم الفستة الطيبة للكم كلها ونلقاكم بش تبقوا مياي سالهين تا 23 لو اروقنا فورماتيفة مع دكتور مارك شويري الوارا نفسنا الطيب ليلة بقول بون بمريد جو كيفين ستاف ننساب طيبة هفنا ينا المرا ينا وكل ننا قطمياك اللي ناتي فرامنت الشو أزبيخ الماميز اتفايلات النساء كلها ويكادكم النساء تاكم ما تايت وهم شيورة توهم فيورة il-make their day. Jifri importanti, importanti u koll, njohduk sepp il-nisa ta'na. Fuq xiex għan nitkellmu l-lum, inti dejjem ikollok xi suġġett partikolari u għanħalli li għilek nintroduċi. Iva, l-lum għan nitkellmu fuq il-Qs issa qabel ipprovajna nsibu. Q-U-U-E, wara xi ħadd. Q pereżempju ħadd idħol diska u tikkjuja turntables, pereżempju. Ħadd għalħin fi xi tibda. Eżatt, isu anticipazzjoni preparazzjoni u assoċjazzjoni. U għandi għandi l-Q għan nitkellem ukoll fuq il-pandemija u l-gwerra u r-riżultat sfortunat ta' dawn l-ġiex affarijiet. U hemm min jgħid allura x'għandu. X'jaqsam il-Q. Mela ħan nibdew hekk. Ġieli forsi ħriġtu kelkom friċtu forsi ħriġin il-lejla. U l-fuqa tarm tal-mara tfakkarkom f'xi ħaġa tal-passat. Dak huwa Q tax-xan. Jista' jkollok ukoll Q, pereżempju, xi mużika li tfakkrek tieħdok lura għal xi memorja sabiħa. Imma apparti l-memorji sbieħ. Hemm il-koroħ. Hemm ukoll il-koroħ. It-traumas. It-traumas. U dawn it-traumas, sfortunatament, jiġu meta jkun hemm xi katastrofija jew fuq skala nazzjonali jew fuq skala internazzjonali. U hawnhekk huwa l-gwaj. Għax bħala ma nafu, ma ninsox li d-dinja għada kienet għaddejjem din il-pandemija, ma ninsox li kien hemm teddida kbira fil-bidu ma konniex nafu. Kif ħanfejquha, x'sa jiġri, jekk dal-mikrobu ħajjiżviluppa, ma ninsox il-lockdowns, il-famużi lockdowns jew infamous lockdowns, ma ninsox ukoll li fil-li ħajjitna kienet għaddejja mod u f'daqqa għada kena nagħmlu dawn ir-restrizzjonijiet kollha. L-istess il-gwerra. Fil-li tkun għaddej, twassal it-tfal l-iskola, l-kindergarten, mbagħad tmur l-uffiċċju, mbagħad tmur il-ġim, mbagħad forsi tiġbor it-tfal mill-privat. F'daqqa waħda, sireni, drills biex tidħol fix-shelters, tippakkja t-tifel il-basket u n-nappies u l-bottles u titmur ġol ġo post ieħor. Ġifieri, dawn huma episodji katastrofiċi li jista' jiffettwaw il-moħħ u jiffettwaw in-nies differenti. Altro jekk tkun mara tad-dar, altro jekk tkun persuna soldat, altro jekk tkun fireman, altro jekk tkun għallim, altro jekk tkun persuna problemi ta' disabilità fiżika u tkun jew altro tkun persuna ġodar tal-anzjani. Ġifieri, nistgħu naraw kif kull kategorija stef tan-nies jistgħu jkunu biex ngħidu hekk influenzati differenti. U hawnhekk nidħlu għal problema ta' saħħa mentali. Tajjeb li wieħed ikun jaf illi is-sena l-oħra fid-dinja, għaxana nitkellmu fuq l-Ukrajina, u r-Russja ovvjament ninaqdu, nagħtu l-appoġġ tagħna biskieħ sef skul inti wkoll, in-nies li tant qed ibatu dawn in-nies, indipendenti jekk mhux Russi Ukrajni minnu kontra l-gwerra, minnu favur il-paċi, aħna ngħinuhom, nadruhom, jalla jkun hemm rezoluzzjoni immedjata u mingħajr iktar dibattija. Qed jiġilet ma jfissirx li jkun favur il-gwerra, jkun qed jiddefendi jinflaħaq. Għannu nani. Sforzat, eżatt. Imma ma ninsawx li fid-dinja, s-sena, s-sena l-oħra, kien hemm 20 gwerra għaddejja, kważi miljun mewta s-sena l-oħra. Ġifieri aħna verament wara qed nitkellmu fuq l-Ukrajina u r-Russja għax qiegħda fuq l-għadba tal-Ewropa. Imma fl-Afrika, iċ-Ċad, l-Eritrea, is-Sirja, l-Iran, Messiku, by the way, mhumiex gwerer biss dak li jgħidulhom geopolitical, jiġifieri ta' il-ġeografija, l-art li tnerġa' noħodha jew nippretendi li għandi xi dritt fuqha, għax jiena dejjem ngħid jekk ir-Russja għandhom dritt fuq l-Ukrajina, jew il-Yemen fuq iċ-Ċad, pereżempju,
Mela ħna l-lura sanamlu kulħat tulid l-istoria, kellna l-Franċiżi, kellna l-Ingliżi, kellna sajġi l-dwar. Ġifieri, naħseb jiena l-argumentu għadan illi kemm jista' jkun inżommu f'moħħna li bħalissa this is closer to home, ma ninsowx il-Libja. Ma ninsowx dawn il-gwerer tat-terrur 9/11. Ma ninsowx ukoll il-Vietnam. Ġifieri, il-gwerra tal-ewwel gwerra dinjija, t-tieni gwerra dinjija, it-teddida tat-tielet gwerra dinjija. U allura wieħed jirtieqgħod attent li bħal pandemija hawnhekk għandna overload ta' informazzjoni. U dawn jista' jkunu affarijiet grafiċi, jiena niftakar meta kont naħdem il-Libja, fuq it-television, bombi u terrorizmu, u it-television kienu jgħidu l-aħwa kos għax affarijiet grafiċi dem sa noqgħod nidħol fid-dettall li jħalli impatt. U jixxokjak, għax dawn l-images wann huma traumatizzanti, hemm min jibża mid-demm maħseb wara jara, jitlaw nu ras l-hemm ġir biex ma nkunx grafiku żejjed. U dawn jibqgħu ġo moħħok u hemm nies li jkunu impressionable, they're impressionable. Jiġifieri jekk jiena għalhekk il-kju, jien naf kont qed innaddaf xi ħaġa mara tad-dar, żelaq li fl-ixkun, uqtajt idejja u ħareġ id-demm. Dik il-kju, dik l-assoċjazzjoni, bħal meta nisma' dik il-mużika jew il-fwieħa tal-mara tfakkarni f'xi memorja, tista' wkoll tfakkarni f'dawn ir-ritratti. U għalhekk l-appell tiegħi, jekk hemm xi ħadd hemm barra illi forsi jkun influwenzat dak li qed jara, dak li qed jisma', kemm jista' jkun ma tantx jagħmel ħin fuq il-midja soċjali. U żgħar u minnu vulnerabbli ma nħalluhomx jisserfjaw il-web waħedhom. Għodu attenti sinjuri għax it-tfal iż-żgħar jalmuna. Dawk il-memorji koroħ jistgħu jitħassru jew le? Iva b'terapija jew iva skont ir-reżiljenza tal-persuna. Mela aħna għandna sitwazzjoni fejn tul il-gwerer kollha ma ninsowx mhux kulħadd jaqbel li nies imorru l-gwerra. Fil-gwerra tal-Vietnam, pereżempju, dawk il-Vietnam veterans mela l-ewwel marru jiġġieldu għal pajjiżhom. Average age of soldiers was 19. Correct, that's right. Tu hemm il-kanzunetta, tiftakar 19, tiftakru għax jiena step ovvjament għandna 21 years old, nerġgħu ngħidu. Imma that was a sign of the times, that's right. Imma jibqgħu skar dis-suldati għal omorhom. U meta marru lura, ħut minnhom ma kinux welcome. Ġifieri dan letteralment kasbruhom u tant kienet trauma kbira lihom. Ġifieri aħna nitkellmu fuq affar nitkellmu dalwaqt fuq forsi t-tieni biċċa tal-programm. Post-traumatic stress, mutilation, anxiety, rape. Imma l-ewwel ħaġa, meta jkun hemm konfrontazzjoni politika jew nuqqas ta' qbil politiku qed ngħidu fis-sittinijiet mela kien hemm parti tal-Amerika qalet iva ħanibgħatu s-suldati tagħna u proud. Parti l-oħra li t-lem marriduħomx. Immaġina t-mur l-ura u l-pajis tijak il-raħal ma jil-aqx. Ġivri inti mur t-ġilet minn jaf xrajtu ma rajċu s-smajt. T-mur l-ura u mi jil-aqx. U tantu importanti din li fl-Amerika, Stef, palma ta' fejn t-izgur u jafu il-telespetatori, il-telespetatriċi, endek li d-dorm vet hospitals, vet il-ġivri il-veterani, the veterans tal-gwerra, għandhom sparijiet għalihom. Ġifieri, palma għandek is-sistema tas-saħħa in ġenerali, għandek in parallel ara kemm importanti din. Ġifieri, issa hemm ċans jiena nbassar li b'din il-gwerra li ovvjament it's closer to home, ħajkollna l-istess sitwazzjoni. Mela, li ma tkunx mill-oħħ pajjiżek u ma ninsawx ħaġa oħra. Dan nies li jkunu għaddejjin tisplodi bomba u jitilfu saqajhom. Play rewind fil-mux. Inti jissu film ma jaqfx minn filgħodu sa fil-għaxija, kif jgħidu bl-Ingliż, you are in combat mode. U dina tiġri mhux biss fil-militar, fireman, per eżempju, niftakar xemxija. Kien hemm episodju xi ftit ta' snin ilu, 30 sen ilu, kien hemm xarabank waqaf l-ilma, forsi jiftakar, u anke ta' stima u kol, kien hemm min iġġarraf hemmhekk u l-pumpiera l-fireman li marru hemmhekk sal-ġurnata tal-lum għadu jgħidu imma jiena ma stajtx insalva l dik jew it-tali. Immaġina x'deċiżjoni bet int għandek ġiex nies iġġarfu tlieta u titti ddeċidi inti min ħadd salva u min le.
U dan huwa l-play rewind, u dan ikun hemm nies, pereżempju, again, forsi aħna ngħidhom dawn l-affarijiet stef mhux ovvjament biex inqallu ċerta sadness, imma importanti niffaċċaw ir-realtà. Għax il-ħajja sabiħa u dawn in-nies jistgħu jelbu, m'għandhom bżonn lajnuna. U hawnhekk ħanerġa' nagħmel il-number tagħna, forsi Dulcy mar-reġija tista' forsi tpoġġi wkoll fuq l-iskrin, 9963 9963 996 għall-lajnuna, għax di stef. Passadit. Iktar ma tħallija, iktar titħol. U iktar ma titħol, iktar huwa challenge biex toħroġ minna. Immaġina steft un filgħodu moħħok warzone. Jew moħħok. Tkun filgħodu ma torqodx, jiġifieri da meta ma tmur biex tistrih bil-lejl jiena naf min. Kollok in-nightmares. U moħħok jiġifieri ma qasser ħana qas mal-lejl. Jew pereżempju tara biċċa film, pereżempju Rambo qed insemmi Rambo kien film ta' post-traumatic stress disorder fuq din. U l-ħin kollu kull meta jara jew jara uniformi ta' militar, play rewind, play rewind. U allura mhux tabxej lin-nies tal-militar tas-servizzi li tant jagħmlu xogħol tajjeb tas-civil protection tal-emerġenza. Dawn verament the unsung heroes tagħna. Nies ukoll ma mmorux il-bota, psikjatri, psychologists li aħna naraw tant affarijiet, di mhux kwistjoni ta' weakness tef li tkun weak jew strong, di kwistjoni. Inti dak il-moment tista' tkun it-trejnjat imma jew tista' tkun għajjien. Dik it-tarbija tista' tfakrek fil-baby tiegħek id-dar. Niftakar pereżempju persuna ta' Civil Protection, niftakru jgħidli xi erba' xhur qalli Mark qalli jiena meta rajt dak l-inċident ta' traffiku, dak it-toddler mal-ewwel raqat li rid nieqaf għax beda jassoċja it-toddler ta' dik il-bejn ma' t-toddler ta' dar. U allura din l-association, allura dan nixnab, niskartawhom żgur li ngħinuhom, nissimgħuhom, lum hemm terapija, mediċini, hemm ukoll psikoterapija. Hemm ukoll it-tpinġija, jien ngħid it-tpinġija ma naħandilkom x'kif tista' tagħna it-tpinġija. Forma ta' terapija. Meta jiena pereżempju dan il-pumpier li kien hemm dan ix-xarabank li nqelb xemxija u kien hemm min iġġarraf. Beda jpinġi, għatlu pinġi x-xena. Intebaħ, għax hu beda jgħid, ma stajċ insalva l-persuna. Intebaħ waħdu, illi diġà ma setax u nispjega għaliex. Intkom tiftakruhom il-karozzi tal-linja l-qodma għandhom l-emergency exit ta' wara. U b'moħħu beda jgħid li kieku tħalt mill-emergency exit kont insalva iktar nies. Intebaħ bit-tpinġija tiegħu illi kif kienet inxaqilba x-xarabank, dak l-emergency exit letteralment inkalja mal-blat u mal-ramel u ma setawx iġviri u dak moħħu jirrisetja. F'dak il-moment il-wires tal-moħħ jerġgħu jiġu insing. Allura jgħid, ipprovajt nagħmel minn kollox, il-ksib li jiena mmur fl-emergency exit wara ma rnexxix għax kien hemm blokkiġ ta' ramel u xaħx u x'kien hemm u l-blat. Kera di Marke, jiena naf minn tajjar il xi ħadd. Ħafna. Ma kienx it-tort tiegħu u għadu għaddej minn guilt trip sar ġurnata mqazza tal-lum. Imma dawn in-nies nerġa' ngħidulhom Stef, reach out għax hawn lajnuna. U mhux faċli u di by the way mhux sempliċement għax ħafna nies jgħidu le nibla l-pilloli u nixxin u nitlef xari, niddependi fuqhom xejn minn da sinjur huma teknoloġiji ġodda by the way. Mhux hekk bi Stef apparti tpinġija hemm dik lek li msejħa avatars. Avatars again għal min m'għandux 21 bħalna naqra forsi ikbar. L-avatars huma komi iwa film cartoon fuq il-computer fejn tilbes isu Google, alright, u tara film u inti qed protagonist dan il-film in three dimension, ġifieri inti tpoġġi bil-qiegħda mill-computer. Il-pionieri tagħha huma fil-fatt id-dipartiment tal-psikjatrija Oxford University. Dana għamlu rivoluzzjoni kbir. Għax għandna t-teknoloġija nużawha favorina. Dawn il-video games jagħmlu tfal. Mela tkun ġo video game jipprogrammaw biex tkun fl-istess ambjent. U tintebaħ dak li stajt tagħmel u dak li ma stajtx. Eżempju ieħor meta aħna kont. You come to terms with it. Korrekt, imma tara li huwa umanament impossibbli illi wieħed ikun jista' jagħmel dak li moħħu jgħidu li jagħmel. U forsi nkun nistgħu nelaboraw iktar wara l-break biex immorru appunt wa treatments oħrajn u wkoll affarijiet oħrajn li sfortunatament iġibu dawn il-kalamitajiet. Proset, mela wara din il-pawża qasira ta' riklami, ibqgħu hemm. Ninsabu l-aħwa 20 ġurnata issa il-bot mill-elezzjoni
ta' 26 ta' Marzu. F'dawn il-ġranet qegħdin jitqasmu id-dokumenti tal-vot u nappellalek li inti tiġbor id-dokument tal-vot tiegħek biex sal-elezzjoni ikollok iċ-ċans li tixtar sew dak illi aħna qegħdin nipproponu. Helix Original Complex. As-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Sinjuri, għana preżentalkom għall-ewwel darba prodott avvanzat enormi. Ix-xjentisti ħadmu snin jittestjaw fuq dan il-prodott biex ħareġ riżultat eċċellenti. Sinjuri, dan hu magħmul mill-estrat ta' il-babbuġ u gradjenti oħrajn. Ħan nitkellmu fuq l-estrat tal-babbuġ. Qablux dan il-prodott tagħna ma' xi prodotti oħrajn fis-suq, m'għandu jaqsam xejn. Sinjuri, l-estrat tal-babbuġ hom żewġ kwalitajiet, kwalità mill-kamuni normali l-orħos u kwalità mill-iktar għolja, mill-iktar avvanzata illi hij li tagħmel differenza enormi kbira. Sinjuri, da intu qed tieħdu l-aqwa prodott wixi minn quddiem qegħdin ngħidilkom, sinjuri, illi qed tieħdu l-aqwa prodott fid-dinja għall-ġogi tiegħek, għall-qadem tiegħek, għall-miskuli tiegħek, titlifx l-opportunità. Aqbad xem bil-essa 213-8-400, sinjuri, 2 għal-brezz ta' 45 euro. Beru għanna l-offerta, min xem bil-essa ħanatukun 4-45 euro. Sinjuri, titlifx l-opportunità, titlifx l-ħin, aqbad xem bil-essa, xoħsej bil-ġogi tijak, xoħsej bil-għadem tijak, xoħsej bil-miskoli tijak, għandkun l-ikbar u l-aqwa prodott avvanzat fid-dinja, sinjuri, semmi li tiegħu ma jeżistux. Dan hu llum qed nitkellmu li x-xjenza approvat l-estratt tal-babbuġ li għamel differenza enormi kbira fuq l-bniedem. Ġifieri dik hi x-xjenza approvatu, mhux jiena li approvajtu, x-xjenza approvatu. Jekk inti tqemmin bix-xjenza jilli kulħadd jqemmen bix-xjenza jilli hi li tħollu torbot illi tagħtina riżultati l-aqwa riżultati fuq il-prodott kemm għandu livell għoli u kemm hu tajjeb. Dan hu sinjuri m'hemmx għalfejn titfixkil. Helix Original Complex. Hu l-aqwa, hu l-aħjar għal-użih tal-atriti, għal-użih tal-miskoli, għal-użih tal-għadam, għal-użih, sinjuri, b'saħħtu enormi. Sinjuri, prodotti oħrajn iddum ġumgħat u xhur biex tara riżultat. Mhux bil-Helix Original Complex. Dan hu b'saħħtu, dan hu li tara riżultat iktar malajr, iktar b'saħħtu, iktar b'saħħtu. Sinjuri, jekk int għandek l-użih tal-atriti, jekk int għandek l-użih tal-miskuli, jekk int għandek użih tal-għadam, xem bil-qessa 213-8-400. Aħna għandna tukun l-aqwa u l-aħjar brezzijiet duru d-dinja kollha. L-aqwa brezz ħanatilkun minn għandi minn Binni TV Shop biex inti tgawdi, biex inti ħu r-riżultat, biex int qabad it-telefon titlifx il-ħin, xem bil-qessa 213-8-400. Il-Britannia Tours ħejjewlek għażla sabiħa ta' short breaks u ġiti ta' ġimgħa għal żmien light għal diversi destinazzjonijiet fosthom is-Slovenja, Serbja, Maċedonja, Turkija, l-Italja, l-Awstrija, Ġermanja, Lisbona u Fatima ġewwa l-Portugal, Lourdes u Disneyland ġewwa Franza u Spanja ġewwa Andalusija għal proċessjonijiet famużi tal-ġimgħa l-kbira. Ċemplu issa fuq 2123-8039 jew żuru s-sit elettroniku www.bsl.com.mt. Brittanja, il-vjaġġ tiegħek jibda hawn. Sotis, prodotti għażbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel.
Sotis għal-trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis il-prodotti li għandek bżonn għall-kura tal-ġilda tiegħek. Sotis. Kompleta l-aqwa għażla għal-kmamar tal-banju, xawez u madum. Kaza kompleta ta' Indina Road Attart. Zur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Nossabton gel. Għal-uġeħ tal-miskoli, ġogi u aktar. Nossabton jfisser serħam il-uġeħ. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. U ibdara ċar. Tobba tal-għajnejn kull jum. U jekk torna nuċċalli ġdid, il-vista hija mxejn. U issa anke nġibulek in-nuċċalli d-dar. Lourdes Opticians, San Juan. Talira, always worth it. When you buy a royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Miek, Al-Malta. Iltaqa mal-kandidati li se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali fuq is-seba' distrett illum it-tlieta 8 ta' Marzu fis-sitta ta' filgħaxija fi Triq Lażru Pisani għaż-Żebbuġ. Studio stana flimkien ma' Dr. Mark Xwiereb daw kolla li forsi jixtiequ jċemplu 5210280. Konna din niddiskutu traumas with a big T, small T, forsi konna tinsemmu s-soldati, li inti kultant taddi minn trauma u diġa għattejni lek innifsek biex tagħmel terapija li diffiċ li ħafna jgħidu kif inhi. It's a slow process imma u jieħu żmien. U ma ninsawx trauma wkoll tista' tkun stupru. Jista' jkun li daħlu lek ġodarek minn inti mort il-Knisja, mort titlob, tiġi lura u ssib xi ħallil daħal. Ix-xena traumatizzanti. Ix-xena tara kollox, kollox maqlub ta' taħt fuq, tħossok maħmuġ jew maħmuġa tħoss li d-dar ma tridiex, dan huma post-traumatic stress jew pereżempju, tkun kaxxier, jidħol xi ħadd u b'xi mhux u letteralment irid il-fluxi dan huma nies reali ta' kuljum stef narahom ġifier dawn in-nies, jew pereżempju pereżempju bullying ikun bullying traumatizzanti ħafna illi pereżempju xarbuk jew gem markers fuq witchek. Jiġri dawn huma affarijiet li sfortunatament jiġru. Però hemm is-soluzzjonijiet. Ħan saqsik xi ħaġa għax naħseb kulħadd jgħaddi minnha din unconsciously. Ġieli taddi minn xi ħaġa tkun ħallit marka f'ħajtek, tista' tkun sabiħa, tista' tkun kera, mhux qed nirreferi għad-deja vu, ma tibda tgħid
kem isa din il-ħaġa tfakkarni f'xi ħaġa oħra jew isni diġa qexta, issa jew tista' tkun skufja partikolari, jew rieħa kif qed tinti. Jiġifieri ara kemm xi ħaġa waħda biss titħollok u tkun dik il-ħaġa li tidderiġik tiftakar f'xi ħaġa oħra. Aħna instintivament l-antena titana għandna iktar memorja għall-apparenza bil-fatt ġieli tiġri. Et narfek ximkien, ma nistax niftakar wiċ isme. U għalhekk dakka biex aħna l-antena titana kienu jindunaw li ċaġa kbira b'snin daqshekk hija xi ħaġa perikoluża u tittaħrab l-hemm, pereżempju, tigra u l-jun, ġifieri il- m'għandek bżonn tkun taf l-isem tal-jun li bażikament tittaħrab kemm għandek enerġija biex ovvjament. Ma xkun qed jiġrilu l-moħħ dak il-ħin? Dak il-ħin il-moħħ ikun qed jipproċessa ħaġa ta' meraviljuża. Ikun qed jipproċessa dak li qed jara l-input. Jidħol fil-memorja tiegħu fil-hippocampus li hija biċċa għen ma biex ngħidu hekk bejn il-widnejn. Jassoċja f'dan milliseconds jekk hux friend jew enemy. Instintivament jekk huwa enemy tixal parti oħra tal-moħħ li għandek taqsam mal-anzjetà u d-depression għalhekk network jisimha l-amigdala u l-anterior cingulate, alright, min qed jagħmel l-anatomija ikun jagħhu l-biology. U dak il-moment titlalek il-pressjoni. Għajnejk jibdew jinfetħu iktar, widnejk tiġi aħjar biex tisma, il-dem jidħol fil-muscles biex inti mal-ewwel lek imsejħa bħalma dejjem għadu jew tiġġieled jew taħrad. Fight or flight. Eżatt. Allura dik hija l-post-traumatic stress u ma ninsawx il-gwerra, mutilazzjoni, stupru, tiċċaqlaq minn ħwejġek, kellek il-computer, kellek is-sodda tiegħek, jien naf kellek il-birthday. U f'daqqa waqda faqgħet il-gwerra. Qed tiċċelebra l-birthday ġo karozza li sejl il-Polonja. Imma ma ninsawx, għax dan aħna naraw għax qrib tagħna, imma ra dawn in-nies u din importanti, take home message importanti. Dawn tal-Afrika, il-Libja, dawn it-tfal, dawn nies b'diżabilità, nies li għandhom problema ta' saħħa mentali. Ma ninsawx dan l-isptarijiet kollha. U għaliex le dawn in-nies li mela diġà kellhom problema. Faqqat il-gwerra, u di ħaġa interessanti, statistika interessanti, Stef, li r-rata ta' suiċidju meta jkun hemm gwerra. Tonqos, għaliex għax kulħadd aħna kontra l-għadu. Aħna the common good niddefendu l-pajjiżna. Però meta mbagħad tieqaf il-gwerra, titla' mal-ewwel. Għax dik l-attenzjoni, dak il-programm, sortament ta' mewt, programm ta' distruzzjoni, f'daqqa waħda nfixel, daqqa waħda spiċċa. Ma ninsawx ukoll l-injuries, il-blast injuries, dak li jgħidu l-lum hemm sejħa traumatic brain injury li tista' ssir anke f'inċident ta' traffiku, kellek concussion, ħbat rasek, forsi ntlif minn sensik, u l-persuna tinbidel. U l-lum nafu għaliex, għax ikollok wire żgħar nervituri jew arterji u vini żgħar li tqaċċtu. Illi mhumiex dawn tant ikunu żgħaru fini illi jbidlu lek il-personalità. Forsi nistgħu naraw forsi nitalmu minn telefonat oħra li għandna palissa. Ekku, għax għandna xi ħadd minna hawn xi ħadd fuq il-linja magħna. Hello, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Hello, big benefit Dr. Martis. Qed jisimgħek. Wara nofsinhar it-tajjeb, sinjura. Hello, thank you. Jiena għaddejt minn trauma vera kera from September to now. Isek qed taqra ktieb li kien very nice, taqleb il-page u tgħid is this the same book? Ekku. Ekk qed isajjer il-ħajja tiegħi. Isu ma tafx laqtek, isu ma tafx laqtek. Ma nafx laqatni. Ekku. Għaddejt minn operation li ma kellix qatt ħsieba u li qatt ma daħlet fil-gargur ta' moħħi. Ekku, sinjor, jiena hija. Again, Stef, din hija biex ngħidu hekk, sinjor nirringrazzjawk, ħan nipprova forsi ngħinek, ħan nipprova forsi intik nara indikazzjonijiet. Ta' xwe qed jista' u ma jistax din again, dan a life event, dak li negative life event, illi fil-li kont għaddej u f'daqqa waħda. Jisek għaddej f'karozza tal-linja, f'daqqa waħda għand għaddej għandek ċertu momentum u f'daqqa waħda. Isu t-tapin ġibet minn ta' sajk. Sinjor, l ħaġa kuraġġ, do l ħaġa żomm il-perspettiva tiegħek. Din hija event imma inti persuna. Li lin minn dan il-kliem l-iktar ħaġa forsi nsana lek sinjura tibqax waħdek. Tkellem ma' xi ħadd professionals u ħanerġa' nagħti in-number 9933 9966, importanti li wieħed jitkellem. Affarijiet sfortunatament bħal dawn jiġru Stef, kif jgħidu bl-Ingliż, you never know what's round the corner, ma tafx jaqla l-baħar. Però sinjura nagħmilek kuraġġ, importanti li titkellem fuq dawn affarijiet.
Iżżomm perspettiva, Sinjuri, li dawn l-affarijiet sfortunatament anke jkollok ħajja perfetta sa jiġru. Għax din importanti. Knowing my story li hija inqelbet daqshekk. Ekku, però nagħmilek. Ekku, forsi hemm bżonn nikkel. And I was so positive. Ekku, Sinjur. U tista' Sinjur, però ftit iżżomma bħala kapitlu. Taħajtek, inti persona brava, sensittiva, intelligenti, ġolli mill-li qed nista' nisma, taħseb u tħobb il-kulħadd u tajtem għall-iġra. Però Sinjura, din nibqa' ngħidlek. Itlob għall-għajnuna għen, ovvjament, ma jistax morwa fil-partikolari x'qegħdin indiretta. Però Sinjura, tkellem ma' xi ħadd, iftaħ qalbek, ibqa' ma' n-nies li jħobbuk, ovvjament mhux fil-każ tas-Sinjura, ma nużawx coping skills żiena. Il-lob, l-alkohol, il-sigaretti, il-drog, l-etna, in ġenerali, mux nitkellem li senjur. Għax dawn jistakunu coping skills. U għet jiprofa, imma ovvjament niftħu ferit oħra, ġveri senjur, namillek ħafna kuraċ, itlob għall-għajnuna u tara kif you can work through this. U nawguralek senjura minn qalbi. Thank you so much. You're welcome. Thank you, thank you very much. Thank you. You're welcome. Il-Sinjura semmiet operazzjoni, ġifri problema fizika. Ekku. Kultant l-operazzjoni taddi, imma mentalment ikunu għadna taħta. L-iskar, ekku. Kemm importanti li anka persuni li għaddejn minn xi operazzjonijiet ħajkollhom intervent, ikollhom diġà għajnuna psikologa u anki psikjatrika sakemm. Naf li jaw, specialment minn ikollu mart terminali. Importanti, għax nemmen li s-saħħa tal-moħħ fuq il-ġisem hija kbira ħafna. Fil-fatt ħajr, per esempio, hospice, psychology services, serenat nimamu, social workers, għana, nejma, dijan sankiru, importanti nsemmuhom biex naqgħod il-psychiatrist. Ekku, tant importanti li llum kif kont qed ngħid dan it-3D gaming l-avatar li wieħed jilbes goggle kbir u jidħol biex ngħidu hekk fix-xena, tintuża wkoll l-Amerika qabel l-operazzjoni. Minti tħoss ħaġa traumatika, issa altru tkun battle zone fejn hemm il-bombi mortali l-sparar, altru tkun inċident ta' traffiku, altru tkun qed tidħol fis-sala operatorja u n-nies qed tara inti b'mod virtwali, ovvjament cartoon, dak li qed jiġri. Għax il-biżgħat tiegħek bil-mod il-mod jkunu indirizzati kif kont qed ngħid mhlek inti din għandha tintuża fil-militar. Jekk pereżempju inti kont għaddej għandek sieħbek f'daqqa waħda sieħbek waqa', alright, għax kien hemm kellu balla josplużjoni, whatever, inti tinduna tajt imma għaliex ma stajx ngħinu mentri tintebaħ f'dak il-cartoon illi inti wkoll tirt innaħa l-oħra u ma stajt, għax ovvjament kien hemm l-affarijiet l-oħra. Jiġri biex nuri li dawn l-avatars, dan it-training, jgħin ħafna. Hemm ukoll terapija bl-għajnejn li EMDR. EMDR, but that's right, li basikament l-għajnejn iċċaqlawhom to the left and right u hemm xi mekkaniżmu fil-moħħ li ma nafux eżatt illi jista' jiwajerja il-moħħ biex iġib il-perspettiva għax fil-post-traumatic stress tajt imma għaliex m'għamilt check. Tittara l-affarijiet li stajt tagħmel jew le. Ħafna nies jibżgħu jmorru jerġgħu jaffaċċjaw għall-istorja, jgħidulek pereżempju marret nitkellem ma' ħadd imma jkunu qed jaħarbu. That's right. Għax inti you have to relive it, terġa' tgħixha mill-bidu u ħadd terġa' tiftaħ il-feriti. Ma' terapista, naturalment. Imma jekk inti ma tiftaħx il-feriti, inti qatt ħadd fejja u jiġifieri. U l-pilluri sfortunament li jgħinu, issa għandek skalda qed tagħmel band-aid ma mhux qed neħħiha, vera naqra mhu ġewwa, però llum il-ġurnata wkoll stefhem il-kalamita l-famuża TMS li tgħin ukoll biex il-wires nerġgħu nġonġuhom. Jiġifieri hemm ħafna terapi li wieħed jista' juża, però ma ninsawx id-depression, l-ansjetà, it-tibdil tal-personalità. Il-fatt li hemm nies pereżempju li jidħlu fil-militar għax sfortunatament mhux kull familja perfetta biex joħorġu minn nukleo familjari. Ikollhom inċident u ikollhom bżonn dik l-istess familja. Ġifieri tista' timmaġina l-ġlied u l-problemi. Ma mmorx il-bogħod il-maratona fejn kien hemm din l-isplużjoni ftit ta' snin ilu Boston Marathon, din hija każ klassiku, mela dawn huma nies li kellhom livell ta' fitness għoli ħafna jiġru l-maratona. The frontliners. Daqqa waħda daw spiċċaw wheelchair. Ara inti ma tistax tagħmel it-training, ma tistax tkompli bħajtek, tiddependi fuq ħadd ieħor. Ikollok ċerta aspirazzjonijiet, jiġifieri dawn huma affarijiet, sinjuri, ħafna nies illi alright forsi gwerra grazzja tal-la Malta ma forsi għalla ħares qatti ma jista' jkun hawn. Irridu nilqgħu għalihom. Aħseb wara meta kellna l-liva u tid bil-fors tissagrifika lil uliedek subien għall-gwerra. Ekku, ekku. Li fil-fatt allura wieħed jar li l-gwerra
palmi il-gwerra tal-Covid, biex najdu kiet teddida tal-Covid, teddida tal-gwerra, dinna jisfortunament hija part and parcel, parti tal-istorja tal-umanità. Naħseb dejjem importanti li nibqgħu nitkellmu fuqha, kif kont qed ngħid, ma nikkopjawx ħażin fuq ċerti affarijiet, u wkoll fejn hemm bżonn lajnuna, nitkellmu u nistħarġu. Nirringrazzjak minn qalbi, Dr. Mark Xwiri.